Nselmilkom u nilqakom għall-ewwel programm minn din is-sensiela ġdida bl-isem ta' Bricolaġġ. Dik sejħula introduzzjoni formali. U nista' ngħidilkom minn issa li l-ebda programm ieħor f'din is-sensiela mhu ser ikollu introduzzjoni ta' din ix-xorta. Anzi, il-programm tal-lum kollu kemm hu huwa differenti mill-kumplament tas-sensiela għal fatt li llum se nintroduċulkom din is-sensiela Bricolaġġ. Hija sensiela xi ftit differenti mhux bl-iskop imma li tkun differenti mill-oħrajn, iżda għaliex fiha aħna nwaslulkom waqtiet televiżivi b'mod illi forsi maħniex daqstant imdorrin narawhom fuq it-televiżjoni Maltija. Maħniex qegħdin ngħidu li qegħdin nipproponu xi ħaġa ta' barra minn hawn anqas. Iżda biex tifhmu aktar jew aħjar biex nifhmu flimkien aħjar dak illi ġej, tajjeb illi naraw x'inhi bricolaġġ. Jew aħjar xi tfisser il-kelma bricolaġġ. U biex nagħmlu dan, aħna morna niltaqgħu ma' Lino Kassar u dan huwa x'qalilna. Bricolaġġ. Se da dizzjonarju Franċiż Ingliż, sew? Ja, bricolaġġ. Bricolaġġ. Ta' hekk kull Maltik il-kelma bl-Ingliż pottering. Pottering. Pottering, imma hemm ukoll dak li jagħmel il-bricolaġġ. Issa mbagħad hemm illi huwa l-bricoler. Bricoler taħt hija BRICOLER bricoler. U hemm il-femminili wkoll, Bricolus. Potterer, Jack of all trades, Shuffler. Shuffler. Is-shuffler ton naħseb toqgħod lilek ħafna. Toqgħod li kieku jien għalhekk għażiltni l-istejja bricoler. Imma issa dita Jack of all trades. Naħseb illi jekk naqbdu fuqha noqorbu. Ħanfittxu Shuffler l-ewwel. Shuffler? Ħanfittxu Shuffler l-ewwel. U naqbdu għandi tnej, għandi da tal-Reader's Digest, tajjeb ħafna. Għansibu l-kelma. Shuffler. Shuffler. Naħseb li b'Shuffler jirnexxilna nispjegaw Le, għax mhux naħseb is-Shuffler naħseb toqgħod iktar. Qed naħseb inti ma qbadx inventajt il-kelma hekk għal xejn. U wis probabbli inventajta fuq hekk, shuffle. To move is somebody obvious. To move the feet in short dragging movements along the floor or ground while walking or dancing. Madina. So kif nimxi jien l-istess. Umbagħad ċekta. To move back and forth or from one place to another. To mix together or otherwise handle papers, for example, in a disordered, haphazard fashion, bħalma ndi għawek jien. U fil-waqt li Lino Kassar jkompli jfittex it-tifsira tal-kelma bricolaġġ, aħna nibdew naraw xi siltiet mis-sensiela illi se nippreżentawlkom. U nibdew mill-ewwel billi nlaqgħukom ma' uħud mill-ambaxxaturi ta' bricolaġġ. Niftakar ukoll mument partikolari, kien hawn wieħed kien jgħidulu Paul Lenin. Dan miskin kien persuna li kien waqa' propju minn ċint li jinsab hawnhekk fil-viċinanzi. U niftakar il-rockers kienu attendew għal dan il-funeral xi ħaġa li tibqa' stampata f'moħħi għal marbut anki ma' dana il-post tinje. Ovvjament hawnhekk anki bdejna naraw teknika użata bħala PA system. Il-PA systems li nsibu llum mhumiex bħalma kien hemm 15-il sena ilu, taf toni li kienu limitati ħafna. Hawnhekk bdejna naraw l-ewwel kważi armar ta' ċertu PA systems illi bdew jagħtu ħoss ġdid. U rajt tara kambjament immens, ġifieri jiena llum nippreferija kanzunetta Maltija għaliex jekk inti tkanta bil-Malti, alla Malta tkun sabiħ ħafna. Dan jekk jiġifieri ma tistax tajt jien se nkanta bil-Malti u se toħroġ fuq suq Ingliż jew suq anke Taljan jew whatever ma tistax. Għandu tip ta' ħajja letteralment anke mod tajxin, law arbi, law sqalli, law tibda tidentifika ma' dawk l-affarijiet. U imbagħad tibda tintaqa' man-nies tal-lokal u tirrealizza li hemm ċertu prinċipji li donnok insejt fil-passat u ċertu prinċipji li da pajjiżi, da Malta. Da Malta kif kienet il-mainland, kif kienet il-ħajja f'Malta fil-passat. Dal-aħħar 30, jien għandi 44, dal-aħħar 35 sena tant inbidlu l-affarijiet illi nisbħali intilfu. Malta ma diċ tidentifika ruħha bħala pajjiżi, immi għaw diħiwa.
u għaw il-ħajja kummerċjali wkoll għaliex il-Mostejja huwa ċentru kummerċjali wkoll sewwa. Plus li mbagħad għandha dan l-aċċess rurali hawnhekk bħalissa ninsabu fil-wiet, il-wiet l-Isperanza. Wiet il-Għasel. Wiet il-Għasel. Għax jiena Bes il-bridge. Sawra, jien noqgħod li wiet l-Isperanza, dja wiet il-Għasel. Ma nissu ma xulxin. Nistu ma xulxin, però kull parti għandha tagħha. Fimni, inti għalik u għal-wiet. Aħna għalina huwa wiet l-Isperanza, wiet il-Għasel, xi darba kien hemm wiet Filip, wiet Ħanżira. Partijiet li ma tiddiskrivix fejn huma b'xi sajn jew b'xi ħaġa, però jiena trabbejt fihom. U l-preżent. Il-preżent huwa preżent ma sax nixilduh jekk inqisu li l-ammont ta' nies qegħdin fuq l-internet madwar id-dinja huwa ta' madwar 100 miljun ruħ. U sa sena li għaddit kienu biss madwar 60, mela hemm xi ħaġa biex f'daqqa waħda jirdoppjaw l-ewwel nies. Fil-fatt ir-rata ta' tkabbir hija ta' 100%, kull sena jirdoppjaw, bil-forsi hemm xi ħaġa tajba. Il-ġenna hija antika. Daw in-nies li kienu jiġu hawn kienu diġà jemmnu fiha. In-nies li bnew il-piramidi kienu diġà jemmnu fiha. U naħseb li l-ġenna bdiet minn meta beda l-bniedem. Issa x'inhi? Jiġifieri qed tgħid li l-ġenna bdiet meta beda l-bniedem. Ma kienx hemm qabel. Qed ngħid it-twemmin. Il-kunċett tal-ġenna. It-twemmin fil-ġenna huwa antik. Daqs il-bniedem. Ma nemmen naħseb kienet teżisti qabel. Issa x'inhi hija stat ta' perfezzjoni, stat ta' ferħ, massimu. Il-teatru, jekk tħares leħ banali, jisu qabad inċident mill-ħajja u reġa' għamlu mill-ġdid. Flok fit-triq fuq palk u l-palk ta' parsi triq. Dik banali, għalija assolutament banali. Il-pittur, il-pinġi mhux biex jimita pjanta ma biex jiltaqa' magħha, biex jara xi ħoss xi tfisser għalih. Il-mużiċist mhux jisma' mużika u jgħid kemm sabiħ ħana nimita, imma ħajiltaqa' ma' ħoss bil-mod tiegħu, bil-kodifikazzjoni tiegħu, bil-lingwa tiegħu, bil-grammatika u l-alfabett tiegħu. Jiena bħala ambaxxatur dal-gżira sabiħa ta' Kemuna, ovvju illi xogħli u dmiri, anzi wieħed mid-dmirijiet tiegħi huwa illi nippromuovi dil-gżira lil pajjiżi l-oħrajn ħalli niġbdu kemm jista' jkun turisti għal xtajjitna. Biss jiena min issa noqgħod naħlilkom ħinkom hawnhekk noqgħod nitkellem nintefa' b'xi monologu twil, allura ħankantalkom kanzunetta fuq il-gżira tiegħi sabiħa ta' Kemuna. Grazzi. Kjoġba. Darba ħaduni Korsika biex nara id-dar, il-post fejn twieled Napoleon u għalu li se npoġġuk f'lukanda sabiħa li se tkun qiegħed f'lukanda fiċin is-swar. U jiena għattilhom jiena mdorri narahom is-swar, noqgħod kważi ġosur jiena hawn il-belt Sant'Ursula. Il-fatt ħaduni f'din il-lukanda fejn is-sur huwa laqas huwa kwart ta' wieħed mis-swar li għandna l-belt. L-ikbar differenza għalija hija il-mod illi ħafna nies ma jirrealizzawx id-diffikultajiet sa ċertu punt tal-mutur u dak huwa l-iżvantaġġ. Il-vantaġġ naturalment huwa l-freedom tal-mutur, il-fatt li tista' tipparkja mutur fejn trid, il-fatt li liċenzji kienu orħos però hemm ċerti maintenance fees li xorta huma ħafna inqas minn karozza. Jieħu ħafna inqas spazju l-mutur. Jiena pereżempju biex ninżel tas-sliema jew biex imur il-belt, jekk ma nkunx mutur ma mmurx. Teatru Malti, jiena nagħmel it-teatru, tagħmel xejn teatra. U teatru Malti bħala bjom ma nasibx li jeżistina. Samajem xi ħaġa għadha titwieled din il-kompetizzjonijiet li qed jagħmlu għall-kidba għat-teatru, ma li jsir Malti huwa teatru ta' barra, teatru Ingliż, teatru Amerikan, teatru Taljan. Min nies Malti, vera, allura dak il-każ nistgħu ngħidu li hawn teatru Malti, huwa teatru Manuel, teatru tal-Istitut Kattoliku, ħafna teatri oħrajn, hawn nies li għamlu teatru, li wieħed minnhom. Imma li tajt teatru Malti bħala tagħdi ma nafx tista' tifhem biha. Għandna l-intenzjoni issa hija li nagħmlu żewġ affarijiet. Li nsibu l-eqreb kelma bil-Malti. Allura. U li nsibu tifsira aċċettabbli. Għal-brikolaġġ jew inkella għal-brikoler. Li jiġi dak li jagħmel il-brikolaġġ. A man employed at very small tasks, one who does odd jobs u golda, tajġiblek. Odd jobs, mux il-normali, bil-Malti ma nafx, bil-Malti kieku konsultajt li xaħat
li għalija huwa Walking Encyclopedia of Languages. Huwa l-avukat Celso da Pasquale, dak għandu moħħ. Allora, tal-tema li nistaqsi li, aħjar minni żgur,